Minn ir-raxen, jekk furnar ma jaħdemx accident, irrid imut jew xi ħaġa hekk ġifieri kienu jġennu nies ifittxu l-ħobs. Bistija. Jekk qed inħassmu Malta kollek wieħed ma kienx jaħdem, u bħet ngħidlek ma tistax ma taħdemx. Jekk tħalli klijenta barra, tmur ma ssibix jew hekk, tmur lassa fl-ofsinat tgħidulek ma tanix ħobs. Carmel De Bono. Jibgħat għalik jgħidlek aqbad il-ħobs murtijela. Għax dak tagħha. Qed tifhem? Kien daqshekk fundamentali u għas-soċjetà. U kien fundamentalismu. Fundamentalismu kien. Tala ir-raxen u jiena fraħt li tala ir-raxen. Għalija kien pass pożittiv. U minn ta' pass kuraċċuż ukoll ta' kbir ta' kbir. Kbir ħafna mhux illum, imma dak iż-żmien kien pass kuraġġuż ħafna. Obba ġejna fuq il-kwestjoni tal-prezz. Għalfej tajlu kien pass kuraġġuż. Kuraġġuż. Għax? Kuraġġuż, qed ngħidlek qed tħalli mara bl-oħob sibatek il-pulizija u titmur it-tija ħobża. Konna għodna ngħixu ġifieri il-ħobs minn sbiħal. Ma x'tata kienet il-konsegwenza fuq Mintoff dak il-każ? Li ħadik l-għażla politika. Taħseb li pereżempju n-negozjant se tajdur kontrih? Mhux in-negozjant jekk idur għalih il-mara tad-dar. Għax peress li tajt il-raxxi nista' trid tħallas għal Naqriżjed. Naqriżjed. Issa barra minn hekk. Franka ħafna sussidju minn taf. Mhux Franka ħafna sussidju li forsi dak iż-żmien ma konniex nifhmu għalih iżjed. Ma stajniex nibqgħu dik il-kultura laqqas. Il-gwerra kienet l-ispiċċat ma nafx kemm waħda għaddejjin bir-raxen. U l-ħoss baqa' jsir għax il-furnar kien iħassar il-familja b'xejn taħdem. Ħafna mill-furnara kienu isalbu l-familja taħdem b'xejn. Għalhekk kien jasal il-ħoss bil-5 soldi. Għalhekk kien jasal il-ħoss bil-5 soldi. Waħdiet kellhom il-lavranti. Waħdiet. Min kien jista' imma ħafna huma u l-mara. Għattajt biex il-ħobs jibqa' affordabli għal-bqija tal-Maltin, il-furnara kellhom tabil forsi jimpjegaw lill-familja u mhux jimpjegaw ħadmu l-familja b'xejn. U bat li titfajġi biex iżomm il-prezz mad-donna. Mela, biex tgħix. Biex tiġbor flok il-paga tiġbor paga u nofs. Fl-aħħar ta' 15. Għalhekk kien jaħna ħadem il-ħobs. U bat li tfal ħarsu lej is-sena tal-ħobs. Ma tarax. Dik id-battija kollha misruqin ħajjin aħna. Misruqin ħajjin kienu l-funnaru. Misruqin ħajjin. Però inti kellek determinazzjoni li tkompli f'din il-linja. Ejwa, ma jiena. Għalfej? Jiena kelli disgrazzja u grazzja. Kelli grazzja minn Alla li ma trabbejx ma' missieri fil-forn. Missieri kien funnar u jtambar u b'sulħin kollu dejjem dan. Ma trabbejx miegħu. Miegħu fil-forn, għax kont neħu l-kultura tiegħu, kont nibqa' bija. Allura ġejt minn barra, inħobb is-sena, ġifieri. U jiena stajt nara tbatijiet li kienu qed jgħixu sħabi l-funnara u l-familji. Għala kont narhom, li kont fit-tbatija jiena tkun qed tgħix fl-iżbal ma taraħx. X'int kont qed tgħix fl-iżbal ma taraħx, ma tindunax taħseb dik hija d-dinja. Imma tkun barra taraħ l-iżbal ta' ħaddieħor. Taraħ l-iżbal, tarahom id-tbatijiet ta' ħaddieħor kemm huma kbar. Kulħadd hemm jagħti fil-forn u jagħmel. Qed tifhem u jiġbru l-injam u tittaħraq bl-injam biex tmur taħraq bil-petrolju. Mela int għandek biex taħraq bil-petrolju tiġbru l-injam. Ħadd ifranka l-ħami hu. Tajjeb ġifieri oġġett tajjeb mhux oġġett ħażin għax illum għadna nagħmlu barbecues u hekk. Ma xirnejlek, bekk kienet tasal il-ħobż għand il-furnar, għand il-familji. Ma interessani iktar għalfej bqajt determinat, ġifieri bqajt determinat għax ma konx, meta kont iżgħar ma konx tmur il-forma missierek, allura ma issa tnislitx fik dik il-kultura u ma bqajx bħalu, allura ma bqajx daqshekk viċin. Kieku trabbejt ma' missieri kien ikolli dak li jgħid missieri Vanġelu u ma ieħor bħalu. Aħna gvern meta kont fl-Union, bot wara dħalt fl-Union, ma konniex nitolbu żieda.
ħafna, ġi mhux fejn mhux suppost, però tlabna ħafna skola għana li nagħmlu skola tal-furnara. U kellna nies minn barra jiġi għalmuna u kellna min iġibilna nies mill-Afrika kirridu bħal ITS. U kellna min irtitina l-odda. Kull ma ridna post mant il-gvern fejn nagħmluha l-iskola. Meta l-flim żmien kontu qed titolbu li kolkom din l-iskola. Kbar. Mhux gvern wieħed. Ma kienu jifmuna jew ma rridux jifmuna. Imma l-fejn taħseb li kienu jirrifjutawkom? X'raġunijiet kienu jtukom ħanajdu hekk? Eweduna, ijwa. Ewedukom iva. Ġifier ma jmerukx. Ne. Anke nagħmlu aħna konna nagħmlu laqa mal-Ministru x'in irridu preżempju dan. Però kien hemm dak dak biex jidaw tajbin il-funnara biex jidaw tajbin. Imma ma kien jagħmilha magħna, kien jibqa' jagħmilha magħna Ministru, kien ikun jaf li aħna qed nitħattu bis-serjetà. U mhux nidew. Hija stramba li jkollhom dell-opinjoni tagħkom ġala darbet ngħidu li l-pajjiż ma kienx jiffunzjona mingħajrkom. Żgur. Qatt ma konna stmati. Jiena mbagħad Għalfejn taħseb qatt ma kontu smati imma għax aħna konna ismani jistu nies rridu naħdmu bil-fors biex naqdu l-pajjiż bil-fors. Allora dik ma tikomx poter kbir fil-verità? Le. Ma mhux bil-loqma konna naħdmu konna ngħixu bil-karità. Kull min kien jaħdem. Taħseb meta tħares lura jista' jkun taħseb li ma kontux tifhmu kemm kellkom fil-verità saħħa politika? Le, ma konniex nifhmu. Ma kontux tifhmu Ma konniex nafu, il-politikant kien jaf. Il-politikant kien jaf. Għax darba ridna nagħmlu kooperattiva u kisruna. Dik xaġek twerwirhom hu. Kisruna. U bad ikollok nofsu żana ma jifhmuwiex kooperattiva, ikomplu jafġu miegħek kontra tiegħek kif ħlomna li ħanamlu kooperattiva? Meta ridtu tagħmlu għad il-kooperattiva? Ta' żmien jiena minn żmien ilu issa. Konna nagħmel dejja. Għalfejn ridtu tagħmlu għad il-kooperattiva? Kooperattiva ridnija biex nixtru flimkien. U jkollna saħħa mmorru nitħattu qudiem il-fabrika ta' tqiequ. Mela. Qudiem il-gvern. Mela. Għas-saħħa ridnija. Imma ma ħallawniex. Kisruna. X'tib ta' intoppi jisibt? Issib. Ma tagħmelix ifhimni. Titkisser. Ġerduna bejnietna. U ma saretx. Ma saretx. Jiena u nisma' l-istorja waqt li qed tgħid li ditbatija kollha li kontu qed tgħaddu minnhom. Imma mbagħad inħares ukoll lej kemm kien importanti biex is-soċjetà tkompli tiffunzjona x-xogħol tagħkom. Isu qed nara dawn in-nies li tant kienu okkupati tant kienu qishom jokkupawhom 24 siegħa kuljum biex jaħmu l-ħobs u mbagħad iqasmu li dawn mhux qed jintebħu li fil-kuntest tad-dinja kbira u kellhom saħħa politika fil-fatt. Tqis li ma jistax jieħdok soldat. Ma tistax tistrajkja. Ara x'importanza kellu l-furnar. Min kien fuq kien jifhem x'importanza hu l-furnar. Il-furnar ma kienx idduna. Il-furnar ma jafx għandu fidu. Mela tlaqna.